nselmilkom nilqakom għat 13 il-programmi sensiela niftakru, programmi fejn fil-programmi kollha kelli bħala mistieden residenti lil professur Raymond John, professur tal-liġi u espert fl-istorja ta' pajjiżna. U llum għall-aħħar programm se nitkellmu dwar is-slaleb, għażilna 4 slaleb mifruxa f'pajjiżna. Insellimlek, profs. Insellimlek, grazzi ħafna. Wasalna fil-fatt fit-tmiem. Din is-sensiela għażilna slaleb li huma mill-ġdid landmark importanti. Imma kellhom funzjoni barra li huma landmark. Kellhom funzjoni għal żminijiet fejn kienu iktar devoti l-Maltin. Kellhom funzjoni slaleb għax billi Malta kienet miżgħuda bil-knejjes filjali ħanajtek. Imma kellek il-parroċċa, allura fejn il-Knisja parrokjali kienu jtellaw is-salib, imma is-salib bil-kolonna. Imma tinsiex li is-salib kienu wkoll il-post fejn jinġabru il-raħlin jew il-beltin skont il-post. Għax kien ikun f'nofs pjazza ta' raħal. Għax il-bandi, hemmhekk kien joħroġ it-town crier il-banditur. U jaqra l-proklami li jkun għadda jinnaffiż mill-ordni l-Kunsill tal-Gvern jew qed tifhem, allura kien ixandar dak l-editt li kien ikun il-liġi minn des salib, kien ukoll ir-rendevu kien il-venju biex ngħidlek fejn jiltaqgħu jinġabru anke jekk ikun hemm in-nafra jew ikun hemm jinnaf mota jew qed tinnota qed tiddoq il-Knisja jinġabru hemm jinnaf għax ġejjin. Però ġejjin minn żmien li juri li l-Maltin kienu iktar devoti għaliex kien salib il-landmark. Salib għax xi ħaġa oħra. Fimni, salib m'hemmx dubju hemm l-aspett hemm l-influenza reliġjuża. M'hemmx dubju imma ma jfissirx li fuq kolonna għandek salib ta' issa jista' jkollok xi simbolu reliġjuż ieħor. Pereżempju, ħal-qormi fuq il-kolonna ta' li hemm fuq fil-pjazza tal-Knisja Ċipriotali ta' San George m'għandekx salib, għandek domna. Infatti ngħidu minn għandu salib għandek domna. Minn hemm ħarġet minn ħal. Pereżempju, ħallija fuq it-Suntier għandek piramidi. M'għandekx konna għadna li l-Knisja tal-li jagħmilha Giovanni Barbara għalija wieħed mill-kapolavuri bħala inġinier, barra li kien inġinier militari kien ukoll ċivili. Imma il-slaleb ġeneralment juru li mill-parroċċa u jimbnew ukoll imma f'postijiet oħrajn. Pereżempju ħal-Balzan m'għandekx is-salib neċessarjament quddiem il-Knisja parrokjali tal-Lunzjata, għandek fejn mit-tlet knejjes ħal-Balzan għandek dik il-rokna interessanti 3 knejjes, għandek salib fin-nofs. Pereżempju, l-imrieħel, għandek is-salib tal-imrieħel, dejjem inkiteb m'għandek l-ebda ġifieri dokument li jgħidha li s-salib tal-imrieħel qiegħed bej wieħed u ieħor bej il-belt kapitali tal-Birgu u l-belt tal-Imdina. Is-sekk itkejjel binċ tejp, ma nafx kieku tista' tagħmilha ma nafx kemm qiegħed fin-nofs eżatt hemm, imma jifhem bħal meta jgħidu. Minn żminijiet il-qedem dan. Iva, hemm slaleb li huma qodma fimni. Tix nibdew forsi għax għandna anke f'xi filmati u ritratti ta' dawk li preparajtilna llum. Fosthom wieħed li jiena ma kontx naf li jeżisti ta' rajt ma rajtx. Żgur, dak huwa dak salib. Jgħidulu dan is-salib ta' rajt ma rajtx, smajt ma smajtx. Dana ħanajdlek, dana qiegħed illum in-naħa ta' fejn l-isptar Mater Dei. Kemm imur lura? Ftit il fuq mill-oratorju ta' Birkirkara. Dan huwa qadim ferm għaliex jekk norbtuh għalkemm mhux datat u mhux databbli, imma jekk norbtuh mal-fatt li hemmhekk dik in-naħa tal-Imsiera jew San Ġwan kellek waħda mill-eqdem parroċċi ta' Malta li diġà tissemma fl-1402 li hija Birkirkara, l-Knisja l-qadima ta' Santa Lina ta' Birkirkara hemm kienet dik in-naħa. Allura hekk is-salib narbtuh magħha huwa qadim ferm. Però is-salib jiena niftakar nitla ma' ħajt hemm għax illum kif inhu llum tajda x'inhu.
fej qiegħed hemm. Għax qiegħed imdawwar bini Bil-bini, modernu. imma dak kien fuq in-naħa qas is-salib, dak tajx kemm instela u tkisser. Ġo qassu l-oriġinali. U kemm ġie profonat bil-klim ħażin u vandalizzat laqas naf kemm, sakaw qorti hemm għax qabdu minn vandalizza. Imma dak kien faċċata u jien niftakar hemm min jaf tajjeb l-industrial estate hemmhekk kien hemm diversi sqaqien. All right? Jekk tmur illum in-naħa tar-Reddina fejn jgħidu l-Reddina, ġifieri jekk titla l-industrial estate kollu u tibda tila lej Misraħ Lewża hemmhekk u titla lej Ħal-Gargur. Hemmhekk issib ħafna minn dawn l-isqaqien hemm minnhom kontinwazzjoni tagħhom, ħafna minnhom kien suhom minħabba l-fabriki u minħabba l-mod kif żviluppa hemm. Imma hemmhekk kellek wieħed mill-isbaħ areas rustiċi Arcadian ngħidulhom f'Malta. Issa dak is-salib għandu ġrajja marbuta miegħu. Daka kien hemm sqaq, wieħed mill-isqaq. Jien ngħid li kien hemm persuna li marret tintasab hemmhekk intefat hemm mal-art bil-qiegħda ġiet persuna oħra daħlet tiġri, tlebbet il-ġewwa, ftit wara tiġi mara oħra, persuna oħra skużani u staqsi lil dak li kien jistrieħ mal-art fejn daħal il-persuna it-tieni persuna li ra u għallhom alla raka daħal hemm ġew eċetera eċetera. U mbagħad da spiċċa maqtul mit-tielet wieħed. U allura speċi hemm din mhux ħajdut imma hemm dina l-apolog biex ngħidlek bl-Ingliż. Li għax spiċċa maqtul. Li ieħor spiċċa ma speċi rajt ma rajtx, smajt ma smajtx u taf li Tony Camilleri mbagħad dik is-song li saret mitika ipperpetwa din il-leġenda ma ngħidlek ħaġa issa. Jiena tifel kont mort hemm nixxabbat ma dan il-ħajt, issa da ma kienx ħajt 5 courses għax il-ħitan ta' toro huma 5 filati. Daka bil-liġi tal-1930 tal-viżibilità ta' traffiku. Il-ħitan anki tal-countryside tal-kampanja anki 12 kienu 13 jekk tmur in-naħa ta' Kandja dek sal-lum tara ħitan molla 13 u 14 u 15 il-filata, għatfadal ftit minnhom ta' qabel il-1931. Imma hemmhekk hekk kienu wkoll niftakarhom ftit minnhom għoljien hemmhekk u niftakar lapida hemmhekk jien imnaqxan, niftakar kitba bil-Latin miktuba b'mod makkaroniku, dak li ngħidulu macaronic Latin li kienu kun biċċa Latin u biċċa Taljan, vedi audietaci si vuoi campare in pace. Smajta ġiviri bil-Latin, l-istess saying, isma ara u iskot jekk trid tgħix fil-ena. Dik kienet il-frażi u kienet fejn din il-lapida. Kollox kissinna da di li hemm dik il-lapida li hemm miktub anke bil-Malti żbaljat. Skużi ta' jiena taf kif nitkellem. Ejja nagħmlu għall-inqas hemm il-lapida llum rajt tal-Kunsill. Imma jgħidlek ma nafux tal ma epoka hu, imma slalep huma qodma immensu għax aħna nafu meta iżmembraw numru tal-ħula u blit kif żmembraw minn il-ħula oħra li huma preċedenti, jiġifieri dan huwa salib li għandu ċerta storja u għandu wkoll storja ta' limitrofi, ta' limiti għaliex dan huwa f'parti li llum forsi ma napprezzawx imma hemmhekk kellek l-ewwel inhabitants, l-ewwel ammara ta' Birkirkara li diġà nafu b'dokumenti Ruma. Xidnu għax veru ma napprezzawx għax illum hemm dak qiegħed U llum qiegħed hemm dak l-isptar faċċata tiegħu f'żewġ sptarijiet. Tlifna xenarju, hemmhekk kien xenarju sabiħ tant. Hemmhekk in-nostalġija li taqbadni meta ngħaddi minn hemm nikbi jien. Ftit nassoċjaw ma' Edem hemmhekk. Żgur li ma nassoċjaw. Tiġi mmorru mela għal salib ieħor din id-darba fil-Gżira Awċija, is-salib tal-Ammar. Dana mhux salib sar waħdu, da sar parti minn stazzjon, l-istazzjon tal-via sagra li hemm li tibda mill-Knisja ta' Pino, il-ġojjel, il-Santuarju ta' Għawdex, dil-ġawra,
li hija biex issa Kompostella ta' Malta, all right, u tibqa' sejja tibqa' tiela l-qoċċata tal-Ammar, naturalment is-salib. Huwa importanti ħafna llum hemmhekk Dak jagħmlu tal-irħam, profs. iva żgur marbles kollha, anke ta' Carrara Għawdex. Naturalment l-istatwi mbagħad naqqaxhom u skolpihom il-bravu, bravissimo Alfred Camilleri Kawki. All right? L-inselmu l-familja tiegħu li dawn huma familja li taw kontribut enormi. Jiena għandi l-unur lajt li l-nexxil nkellem il-missieru ftit qabel miet kont tifel ta' 13 sena Għawdex mort nilgħab logħba futbol u I made it a point li mmur da qed ngħidlek fin-1973 ta' jien immur il-workshop tiegħu biex nara ħilda il-missieru l-iskultur Camilleri għax imbagħad huma żiedu l-Kawkja kien iżewweġ kbir missierhom imma dina il-via sagra hija importanti ħafna xillum anki tintuża biex jikkommemoraw anki l-isqof ta' Għawdex stess. Imexxi anki ġilwat purċissjonijiet mis-santwarju tibqa' tilha hemm naturalment. Titkellmu daqqiet fl-arb. Fl-arb, l-Ammar żgur. Interessanti ħafna li dik l-erja ta' Malta li jiena nqisha importanti ħafna kif kont qed ngħid. Għandek diversi personaġġi marbutin magħha. Għaliex għandek x'isima għandek Kalmni Grima li hija marbuta mal-Madonna ta' Pino, għandek il-Franċisk Portelli li wkoll huwa marbut mal-fatt li l-Madonna nstemet leħena u din huwa xi ħaġa li anke l-Knisja aċċettat eċċetera. Nafu kemm il-Knisja hija jibsa biex taċċetta ċerti dikjarazzjonijiet. Għax il-Knisja għandha scientist tagħha wkoll. Hemmhekk għandna wkoll il-French tal-Arb li ġie bħala sekwenza iktar tard kompla iseddaq il-devozzjoni li kien hemm hemmhekk u infatti dana għandu l-istorja tiegħu, kellu l-problemi tiegħu, ma ġiex hemmnut f'ċerti herbs mediċinali li kien u qed juża biex ifejjaq ċerti nies imma anki hu mbagħad scientifically ġie aċċettat u ftit qabel ma miet kien għadu juri x-xewqa id-desiderju li issir dinja dan is-set ta' via sagra u kienu li influenza ħafna propju biex saret dina biex ngħidlek il-landmark importanti fl-istorja ta' Għawdex. Dina dan is-salib tista' tgħid bħalma huma l-bqija tal-istatwi għandhom l-influenza kellhom l-oriġi tagħhom il-lema tagħhom propju fi French tal-Arb. Mela, tiġi morru Malta l-salib li żgur kulħadd jaf bih. Dak li ngħidulu l-Laferla Cross bl-Ingliż, is-salib tal-Olja magħruf iktar, hux veru? Dana wkoll għalhekk għażinni biex aħna nikkomparaw xi ftit. Anki dana jekk tmur taħt tal-Olja l-ewwel ħaġa it-triq li tibda minnha dik l-erja jgħidulu ir-Razzett tal-Fiddin jew jgħidula l-erja ta' San Nikola tal-Fiddin jew San Nikola tal-Imbejt. Hemmhekk hemm bħal orfa mbagħad tibqa' dieħel hemm iċ-ċimiterju ta' San Dawdar ta' San Teodoru u minn hemmhekk tibda tara n-numru ta' statwi b'kollox hemm erba' barra s-salib u oriġinarjament Dumpaw Lafella li semmejt int Lafella Cross għax hu kien il-benefattur kellu l-idea li jagħmel l-istazzjon l-istess li hemm Għawdex. Imma laħa għamel. Kont se nistaqsik dan huwa l-ekwivalenti allura Taljan Għawdex? Żgur, issa dana tinsiex. Fejn tidħol il-Via Crucis? Via Crucis l-istess, dan tinsiex issa dana huwa ta' tmiem is-seklu
19 anzi Fil-fatt meta nbena dan dana is-salib jimmarka tal-Olja? propju is-sena mqazza, saħna s-sena mqazza kulħadd jiġbed bħala l-1900 propja it-turn of the century, s-sena ta' wara 1901, għax is-sena Għal-millenju, ngħidu Għal-millenju, s-sena aħna minna 2000, propjament mit-2000 għat-2001 l-2001, eżattament, għax inti zero is-seklu ta' qabel tkun inti tibda bil-1, ġieri dak huwa l-ewwel sena tas-seklu, ma msomma ħallija. Imma l-ewwel ħaġa rridu nżommu frasna li dan is-salib li kien parti minn din il-Via Crucis ma sarx waħdu, da sar mar-Redentur li konna semmejna li hemm tal-virtut, iżgur. Infatti, Rajni ftit qabel fuq il-film. jiena għad kont għandna spjegajna li huwa żball li wieħed jisseparhom għaliex saru flimkien u saru f'żewġ minn dbat, f'żewġ għoljiet, fuq iż-żewġ naħat. Forsi inti ma tagħtix każ, imma interessanti huwa li dan is-salib dan tbierek fl-1903, tbierek fis-27 ta' Settembru. U kien sar minn Gianni Merċieqa, tajt li għala Merċieqa ġat faċċa semmejna l-French Merċieqa, French tal-art. M'għandhomx parentela għax Merċieqa huwa mill-Medjuevu Malta, ma Gianni Merċieqa kien wieħed minn dawk il-persuni ħaddieda li kellhom il-forġa l-ħaddedija magħrufa ferm ġon Naxxar, in-Naxxar. Magħrufa l-ħaddieda. Magħruf, għanajdlek għaliex. Għax in-Naxxar kellek tal-balal fejn qataw il-ġebel biex jibnu taslima u San Ġiljan l-iktar li kienet biex ngħidlek ħawtiela li kien fiha ħafna xogħol. Kienet it-triq ta' San Ġwan, l-lum ta' Dimin San Ġwan, eccetera. Għax tilajnu nizlin bil-kerettuni bil-ġebel. Allora, min kien qed jibni taslima u San Ġwan kellu bżonn il-ħadi tal-filestruni għal-galleriji, eccetera. Allora, nibtu diversi ħaddedin mill-1860 il-qoddim minn meta jinbena taslima, eccetera, u dik il-Harbour Zone. Allora, kellek ħafna ħaddieda, wieħed minnhom kien Gianni Merċieqa. U Gianni Merċieqa kien tqabbad biex jagħmel is-salib l-Lafella Cross. Fejn ħadem dak? Jiġri nħadem f'xi warehouse tiegħu mbagħad inġar. Isgow, inħadem f'warehouse tiegħu. Biex kienu jġorru dak il-kobor? Kienu jġorru bil-karettuni kienu jġorru. Għalkemm għax isma' kellek f'Malta kellek impika dawn il-bawla li jiġbdu. Infatti anki l-fruwa u s-saħħa u il-bullying bej daw li kienu burdnara taxxa daw il-ħaddiema tal-eliq ma kienux jimpikaw biss bis-saħħa muskolari tagħhom, kienu jimpikaw anki bil-bawla li kellhom min kellu l-iktar bejma b'saħħitha jew l-iktar gendus Malti b'saħħtu. Kellhom valur kbir dawk it-tip ta' beasts of burden. Il-bejma u r-raħħal kienu biċċa waħda fl-imkien għax inti jekk għandek l-andar, it-threshing floor, għandek lura li s-salib tal-Olja. Is-salib. Għandna dokumentat kif kienu laqgħu il-Maltin is-salib tal-Olja. Le laqgħu ħafna tajjeb, tinsiex. Kien bħala punt ta' pellegrinaġġ lokali, pereżempju. Mhux mill-ewwel imma fimni, kien landmark importanti għax trid ngħidlek li Dun Pawla Fella kien it-tifel tal-avukat Gaetano Lafella li kien iġġieled ħafna biex jidħol l-ewwel gvern ta' rappreżentanza dak li kien daħal bil-mejt tal-bandiera tal-Konti Ruġġieru. Issa fuq għandek il-Knisja tal-Lunzjata. Orrajt li hija medieval. Għandek knisja oħra ta' San Lawrenz illum m'għadix teżisti ġieri, hemmhekk għandek diversi landmarks. Però li rrid ngħidlek li s-salib għandek tinsi xuwa mibni fuq kappella ta' Doluri li għandha kwadru ta' Giuseppe Calleja li kien da kont semmejt il-proneputi tiegħu Joseph Calleja li kiteb il-ktib fuq l-imsida Bużna Nuħ kien pittur u għamel il-kwadru tal-Madonna MGO, però jekk inti titla llum tara hemm 4 skrizzjonijiet li kien għamel professur tat teoloġija morali Franġisk Xiberras ta' Ħazzabbar. Issa salib kien ġratlu l-sara, dak kien iġġara fin-1946, ġieli salib li hemm illum bil-maltempo.
Ejja, mbagħad kien raġa sar fi żmien il-kappellan de Gwara. Jiġifieri ġarraf sew biex kellu jerġa' jsir. Mbagħad kienu raġaw fi żmien l-isqof Emanuel Gallia Locum Tenens. Flok l-isqof kienu għamlu raġaw ċerimonja, eċetera. Mbagħad fin-1963 kienu għamlu is-salib li hemm illum m'hemmx dubju. Xi ħaġa bħal dak is-salib, biċċa xogħol bħal dik, ikun hemm dokumentat ukoll kemm tkun swiet. Iż-gold kien għam xi 700 lira jidilli Maltin. Ġifieri kien għam mhux Ħafna għal dak iż-żmien, u ġveru. Iż-gold. Is-salib ukoll illum huwa għax inti semmej tajjeb ħafna kien ġibet ħafna nies, illum qed jiġbed ħafna nies qed jagħmlu dik il-velja hemm dik x'ngħidula hemm Il-Via Crucis. ma jagħmlux jixalu bil-ġimgħa kbira. Fil-ġimgħa l-kbira u jitilgħu in-nies mis-siġġie u qed jagħmluha u minn Malta kollha ġifieri llum saret xi ħaġa dik il-velja billej sabiħa ħafna. Fil-fatt ġibtet ħafna nies ferja li naħseb kieku. Ħafna nies qatt ma kienu jmorru l-hemmhekk. Iżgur, jien nixtieq li kieku ta' Redentor issir ukoll imma Redentor Edha ġol seminarju, ġver, post privat. Jista' jsir xi ħaġa min-naħa tar-rabtejn, eċċetera. Ukoll, u tkun conjoint, fimt, waħda ssir min-naħa tagħha u forsi jagħmlu mixela li tkun tidher miż-żewġ naħat ta' Malta. Mela, Profs, id-direttur tefanna salib ieħor dak huwa s-salib tad-dejma, morna ħattarxin issa. Dak jgħidu, l-ewwel ħaġa meta tajt dejma semmejnija kemm il-darba fil-programmi tagħna għaliex id-dejma f'Malta hija għandna on record tmur lura l-bidu tas-seklu 15 għandek 1419 kif kontatt is-sena l-oħra għalqet 600 sena jiġu xek. Minn daw il-listi, Minn daw il-listi u nafu kunjomijiet, eccetera. Dana is-salib tad-dejma taħal tarċina li propju ma ġembu u hawn il-funzjoni li jiena kont spjegajt li ma ġemp islaleb tal-irħula kont jirtaqgħu anki l-assisa tal-irħula meta jgħidulhom jagħmlu n-nafra jgħidula, jiġifieri jsejħulhom biex jinġabru hemm biex jassu il-raħal tagħhom. Iva, dan huwa wieħed slaleb ukoll qodma ħafna f'Malta, sfortunatament għadda minn ħafna leaps and bounds minn anki kien profanat mhux darba u tnejn. Nafu anki fi żmien l-Ingliżi li soldat Ingliżi anki żebilħuh u anki farkuh kien. Ġifieri Profs, kienet teżisti din reżistenza fi żmien il-kolonja għal dak li kien kattoliku? Ija, kienet. Li kienu l-beliefs li tanti ħadnu Sfortunatament, ija, fi żmien speċjalment fis-seklu 19 għax mbagħad l-idea tal-ekumenizmu damma kien ikollok xi nies bitwa minn nisrani imma kienu għax forsi kienu ta' interdenomination oħra ma kienu jista' jkun li anki ma kienu jemnu għax kienu jkunu fis-sakra whatever, ġifieri hemm diversi stejjer jekk tidħol fl-istorja tal-Knisja tal-Karmnu tal-Gżira, il-Madonna tal-Ġebel, hemm storja partikolari tmur lura l-1902. Mela dan is-salib għax minuti baqa' dan is-salib, dana l-oriġinal hija fiċ-ċimiterju tal-Erwieħ ta' Ħaltarxien li huwa tefa' ta' Ġebla l-bot. Ġifieri dak mhux l-oriġinal mela. Le, għax imbagħad raġa nbena kemm il-darba. Infatti dak inkiteb fuq u tagħna l-istorja tiegħu sew. Is-Sur Ġuse Gatt fil-fwiet mill-issues tal-Malti fl-1928. Mbagħad is-Sur Vince Battistino kien kiteb fuq ukoll fl-istorja ta' Ħaltarxien. Dana huwa salib li l-antik dak li hemm fiċ-ċimiterju ta' Ħaltarxien kien ingħata indulġenzi mill-isqof Alferan de Bossan fl-1756 għal kemm huma qodma dawn il-landmarks ta' ġieri. U għal-min jgħid talb u jingħata l-indulġenzi. U dan is-salib kellu anki fil-bażi tiegħu kellu numru ta' mill-misteri tal-passjoni. Per eżempju, Kristu Flort, jew
Kristu l-marbut. Kif qegħdin minn Uxin? Minn Uxin imma llum ma qasadhom hemm ta' ġifieri kellek l-inkoronazzjoni, l-marbut, fimt? Speċċaw illum dan huwa misla wieħed misla lef dan kien hemm żmien fej kienu ħaduh fiċ-ċimiterju u raġgħu ħarġuh. Fimt? Issa tal-lum ġara l-istess ħaġa l-aħħar wieħed li kien hemm qiegħed fiċ-ċimiterju. Fimt? Pero xorta mikxufa l-elementi Zuħillalla hemm dan illum li hemm tal-lum. Li għall-inqas nafu li kien hemm dan is-salib. Għax qiegħed fuq il-post eżatt fejn kien l-oriġinali. Bej wieħed u ieħor għax ċaqlaq minn postu propja. U kien hemm żmien fej Jose Manjon minn Ħaltarxien kien għamel bħajtu kollha tista' tgħid numru ta' snin juħu ħsiebu u kien il-persuna li kien raġa ħarġu miċ-ċimiterju fej kien mar f'nofs is-seklu 19 għax fi żmien meta r-reġimenti kienu qed jistabbilixxu lilhom infushom f'Malta u kienu l-element ta' imperjaliżmu konna semmejna anki il-Furjana il-preżenza tagħhom hemmhekk fil-Berks eċċetera u f'postijiet oħra f'Malta. Kienu għat jinfluenzaw ħafna u anki f'dik in-naħa ta' Ħaltarxien ħażabbar eċċetera. Bekk is-salib dan kienu ħaduh iċ-ċimiterju bħala konservazzjoni, però mbagħad kien raġa' ħareġ u għadda mill-istess esperjenza. Zuħillalla llum għandna is-salib li hemm illum. Profs, għandek nofs minuta ċans biex forsi dan u l-aħħar programm. Li ngħid huwa grazzi ħafna ta' sensiela. Nittama li namlu hemm ħafna fuq xiex nitkellmu iktar, nistgħu namlu anki t-tieni parti billi noħdu 4 mill-istess suġġett u nispera li kienu ta' interess u nirringrazzja lilek personalment u lil One Productions li tawna ċans namlu din is-sensiela. Grazzi lilek huwa unur għal dan l-istazzjon anzi li persuni bħalek daqshekk intiżi fl-istorja tiġi u fil-ftit ħin li jkollna irnexxilek twassal u veru ħafna u ħafna tarif li kif għedna f'wieħed mill-programmi għasek tfittxu online ċertu tarif milli tajtna ma ssibux fuq ċertu lokalitajiet. Grazzi ħafna lilek, grazzi lilkom li segwejtu dan il-programm, għandkom aċċessa li on demand fuq il-website ta' għandna l-ftit ta' żmien. Jien ma baqli xejn li nirringrazzjakom tal-attenzjoni u l-kumplament tas-sera tajba. Niftakru huwa mwassal lilkom grazzi għal Highlight Zone, Agenda Bookshop, Unique Taste tal-ħwejjeġ ta' Simon u Kemi Mart bi prodotti Yves Saint Laurent.